mhux interessat għaliex issa m'għadniex fix-xena politika. Stqar dan l-eks Ministru Ostingat mal-Gazzetta Malta Today dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li kritika l-operat tal-Fuel Procurement Committee li huwa l-kumitat responsabbli mix-xiri taż-żejt bejn l-2008 sal-aħħar tas-sena 2010. F'parti l-kbira minn dawn is-snin Ostingat kien il-Ministru politikament responsabbli mill-Ene Malta. Fir-rapport tal-Awditur Ġenerali kien żvelati li fost l-oħrajn il-laqat dwar ix-xiri taż-żejt li involvu il-miljuni tal-ewro kienu jsejru b'mod każwali għall-aħħar daqs li kieku kienet tranzazzjoni insinifikanti. Iżdissa Ostingat jistqari li mhuwiex interessat f'dak il qal l-Awditur Ġenerali dwar nuqqasijiet kbar fl-operat tal-Ene Malta. Meta kkuntattjat minn One News reazzjoni tiegħu dwar ir-rapport tal-Malta Today huwa għażel illi ma jweġibx. Hello, Dr. Ostingat. Dori Tifalzon minn One News. Xtaqna nieħdu reazzjoni tiegħek għar-rapport li hemm fuq il-front page. Intant fis-tqarrija l-Partit Laburista qal li huwa inutli li l-Partit Nazzjonalista jipprova jaħbim il-fatt li l-metodi ta' kif kien jinxtara ż-żejt tul iż-żmien kemm kien ilu imexxi il-Partit Nazzjonalista wassal għal fatti ta' korruzzjoni illi d-dettalji tagħhom saru magħrufa fil-bidu ta' din is-sena. Intqal li jkun ħafna ħjar li kieku l-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jara min huma dawk li jinsabu fuq in-naħa tiegħu li ser jieħdu responsabilità għal din is-sitwazzjoni u mhux jipprova jaħsil idejh daqs li kieku ma seħħ xejn fi żmien gvernijiet nazzjonalisti.